Il-ġimgħa wara nofsinhar kompla d-dibattitu parlamentari b'rabta ma' rapport tal-inkjesta Sofija. Il-Ministru responsabbli mill-Artijiet Stefan Zirinżozzo parti dikjara li hu tal-informazzjoni kollha mitluba lilu fix-xhieda tiegħu u nnota kemm kienet importanti r-riforma li saret fil-liċenzjar tal-kuntratturi. L-ewwel inizjattiva u fil-fatt hija l-ewwel rakkomandazzjoni illi issemmi din l-inkjesta propju tgħid kemm kien għaqli illi fl-aħħar hemm liċenzja tal-kontratturi. Biċċa xogħol illi kienet ilha is-snin tissemma. Zirinżozzo parti kumpara l-implementazzjoni fil-qasam fl-aħħar xhur ma' dak fis-snin 2000 meta fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista rakkomandazzjonijiet wara inkjesta maġisterjali ġew injoranti għal kollox u annota wkoll kif l-infurzar kompla jiżdied mod partikolari dak li tagħmel l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni. Il-Ministru għall-Ippjanar Clint Camilleri stqar kif il-Gvern jinsab determinat li jagħmel riforma meħtieġa fis-settur tal-kostruzzjoni biex anki jisservi ta' ġustizzja holistika. Ninsabu determinati li nwettqu dan il-bidliet li se jingħaqdu u jiżdiedu wkoll mal-bidla li diġà bdejna f'dan l-istess settur. Hawnhekk il-Ministru Camilleri elenka numru ta' inizjattivi li diġà tieħdu mill-Gvern li jkumplementaw dak li jgħidu rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet tenna kif lan tal-Gvern huwa li jwettaq bidliet koraġużi li se jkunu xprunati minn dialogu ma' kulħadd. Għalhekk, Mr. Speaker, nemmen li din il-ġrajja toffri mhux biss mument ta' riflessjoni imma pedament b'saħħtu li biha ser nagħmlu riformi kbar u b'saħħithom li ħadd f'50 sena ma kellu l-kuraġġ illi jwettaq. Bonnet ħeġġeġ li diversi msieħba fis-settur biex jipparteċipaw bisħieħ bilan li s-settur jaħdem bl-akbar serjetà. Fis-sessjoni tal-ħamis filgħaxija Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg siltet 3 punti mill-inkjesta li se jkunu ta' benefiċċju għall-pubbliku ġenerali. Fl-aħħar mill-aħħar il-Gvern ser jagħmel il-parti tiegħu u jistenna il-kooperazzjoni sħiħa tas-settur, inkluż mill-laqdiet u assoċjazzjonijiet illi b'mod jew ieħor immissu ma' din l-industrija biex ir-riformi meħtieġa jitwettqu fl-iqsar żmien possibbli.